L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Meta jeżżu għar-rbiel, jibqa' fih l-iskart. Hekk ukoll min jarbel lilu nnifsu jaraf ħażunitu. Il-forn jgħaddi mill-prova xogħol il-fuħħari. Hekk ukoll bniedem tarfu min kliemu. Il-frott jikxef kemm bidwi jkun ħaħsib is-siġra. Hekk ukoll kelma tikxef ħsieb qalb il-bniedem. Tfaħħarx bniedem qabel jitkellem, għax hekk jiġu pruvati n-nies. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Tajjeb li nfaħħru l-mulej. Tajjeb li nfaħħru l-mulej li nagħnu lill-ismek inti l-għoli. Inxandru fil-għodu t-tieba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħħru lill-mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej jħaddru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Tajjeb li nfaħħru l-mulej. Sa f'wixjuħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġust u l-mulej, blata tiegħi, u ebda erq ma jinsab fih. Tajjeb li nfaħħru l-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti. Meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Imbelet il-mewt fir-rebħa. Fejni ja mewt ir-rebħa tiegħek? Fejni ja mewt in-nigjieza tiegħek? In-nigjieza tal-mewt hija d-dnub u l-qawwa tad-dnub hija l-liġi. Niżuħħar lil Alla li tagħna rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk ħuti għażiż, żommu sħiħ, titħarkux, ħabirku dejjem fil-ħidma tal-mulej. Kunu għafu li l-ħidma tagħkom fil-mulej mhijiex għal xejn. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli din il-parabola. Jista' għama imexxi għama ieħor? Mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-travu li għandek f'għajnejk int. Kif tista' tgħidlu lil ħuk ħi ejja nneħħilek it-tibna li għandek f'għajnejk, meta m'intix tara it-travu li għandek f'għajnejk int. Jew iġbi ieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnejk int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi it-tibna minn għajn ħuk. Ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk, anqas l-għeneb mill-ollieq. Il-bniedem tajjeb, mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb. U l-bniedem ħażin, mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fomm. Il-kelma tal-mulej.